It-tfal tal-iskola sekundarja u l-iskola medja ta' Għawdex jinsabu ħerqana, għamlu bosta provi u issa lesti sabiex il-ġimgħa u l-ħadd jagħtu spettaklu lill-udjenza li sira tarhom tal-musical Peter Pan. Din hija l-ewwel darba li ż-żewġ skejjel qegħdin jingħaqdu flimkien bl-iskop ewlieni jkun li l-istudenti jingħataw tagħlim li jkun varjat u li jolqot l-aspirazzjonijiet, it-talenti u l-ħiliet ta' kull wieħed u waħda minnhom. Giorgio Anici Camilleri ser ikun qiegħed jinterpreta l-parti prinċipali ta' Peter Pan. Ħassejtni vera honored li qed nuħsem u ħassejtni li qed nitgħallem ħafna. Id-direttur ta' dan il-musical, Jamie Camilleri, qal li minkejja l-ħafna xogħol li jinvolvi dan il-proġett, l-esperjenza kienet waħda mill-isbaħ għaliex toħroġ l-enerġija u l-entużjażmu tal-istudenti. Il-kap tal-iskola sekondarja, Teresa Camilleri, qalet li dan il-proġett qiegħed jittella mill-istudenti stess f'wirja ta' ħiliet differenti. Tajna ċans tal-parteċipazzjoni lill-istudenti kollha kemm dawk fl-iskola sekondarja u anka f'dik medja. Ħafna mix-xenarju ta' dan il-musical inħadem mill-istudenti stess. Il-prinċipal tal-kulleġġ, Sean Zammit, għalli dan il-proġett huwa xhieda tal-viżjoni tal-kulleġġ li jkun komunità professjonali u holistika ta' tagħlim. Qegħdin ukoll naraw illi jinsaħħu t-talenti, l-abilitajiet ta' diversi tfal li għandna fiż-żewġ tiskejjel differenti u li permezz tagħhom perswas illi ħankunu qegħdin nagħtu esperjenza ġdida ta' tagħlim lil dawn it-tfal. F'dan il-musical se jieħdu sem mal-100 student.